żagħżugħ b'talent, sensittiv iżda umli, persuna ta' karattru li minkejja d-diffikultajiet stinkat biex komplet titjib fl-isport li tħobb. Dan hu dak kif niddeskrivi lil Mark Karani, plejer ta' 17-il sena li jilgħab ma' Sliema. Karani beda jagħmel l-ewwel passi fil-kampjonati tal-kbar is-sena l-oħra, meta kien parti mill-iskwadra Slimiża fl-NMET Cup, il-kampjonat tax-xitwa u fl-istaġun tas-sajf. Il-gows fl-NMET Cup kontra Sirens u Taxbix u dak kontra Exiles fil-kampjonat tax-xitwa kienu l-ewwel sodisfazzjon personali għal dan iż-żagħżugħ. L-istess plejer isib ix-xibka l-ewwel darba fl-istaġun tas-sajf kontra Valletta fl-10 ta' Awwissu. Din is-sena, Mark Karani kien misluf lil Taxbix fl-ewwel diviżjoni bħala parti mill-pjan tal-klabb Slimiż li qed jesperjenza liż-żagħżugħ tiegħu f'kampjonati tal-adulti. Għalkemm jispikka aktar fid-difiża, Karani skorret 3 goals fil-kampjonat tax-xitwa u 2 oħra f'dan l-istaġun tas-sajf. Senna li għandha titqis importanti biex jikber aktar bħala plejer. Jitkellmu ma' Mena Plus dwar kif raw jitjib bħala plejer fl-aħħar xhur. Il-coach Giuseppe Dato li kien il-coach ta' Mark Karani f'dan l-istaġun tas-sajf ma' Taxbix, kif ukoll il-coach nazzjonali Malti Carlizzo. Ma Mark è cresciuto molto mentalmente, io l'ho incontrato per il secondo anno consecutivo, chiaramente l'età ha la sua importanza, quindi è maturato mentalmente e di conseguenza è un giocatore più esperto. L-aħħar sena kienet sena pożittiva li ħafna, kienet sena li improvja kemm fl-hawn, kemm fit-teknika u kol anki tattikament. Jiena nista' ngħid li ħaxda kien jgħat miegħi issa l-aħħar turnament li kellna tajjeb pożittiv ġewwa Tbilisi. Fil-Ġorġa, it-tim nazzjonali Malti ta' taħt 17-il sena spiċċa fit-12-il post fil-Kampjonat Ewropew. Karani jkollu prestazzjonijiet pożittivi fejn anke rnexxielu jniżżel ismu fost l-scorers fil-logħba importanti kontra t-Turkija. Jekk ħares lejn il-prestazzjonijiet tiegħu innifsu, Mark Karani kien kuntent dak li għamel? Kont kuntent ħafna, speċjalment kif lab kontra t-Turkija u Russja naħseb jiena u l-Ġorġja wkoll. Ja tal-lob kienu kontra timijiet aktar diffiċli bħall-Olanda, Serbja, l-Italja. Imma tajt dak li stajt jiena, t-tim kollu ta' dak li seta' u fl-aħħar mill-aħħar 12-il post huwa tajb ħafna lili. Tani iktar mill-istennejt minnu, ngħidlek il-verità. Kien hemm logħbiet fejn kien tajjeb ħafna, speċjalment mat-Turkija, kemm fid-difens u kemm fl-attakk, skorja gol importanti wkoll, qed niftakar issa wkoll li kien parti wkoll mir-rebħa tas-suċċess tagħna. Ma all in all kemm fil-Common Cup u kemm iktar u iktar fl-Under 17 fil-European Championships kont kuntent ħafna bil-prestazzjonijiet tiegħu għaliex ura li bla biża' tifhem lab kontra plejers b'saħħithom ukoll, jiġifieri ma nistax ngħid xejn li forsi ċertu logħbiet fejn kien seta' ikollu iktar stamina u jwassal iktar l-aħħar tal-logħba. Is-saħħa hija waħda mill-karatteristiċi ewlenin ta' Mark Karani u żgur li din tgħin il-logħba tiegħu meta jiddefendi, speċjalment ma' avversarji aktar b'saħħithom. Dan l-istaġun tas-sajf u lab regolarment ma Taxbix fl-ewwel diviżjoni u mal-iskwadra ta' taħt l-20 sena ta' Sliema. B'hekk din is-sena tista' sservi ta' bażi għal futur qrib biex iżid fil-lob tiegħu u forsi jibda jkun involut ftit mal-iskwadra ewlenija Slimiża. Karani jikkummenta x'tallem minn dan il-kampjonat ma Taxbix u jekk jaħsibx li din se tkun esperjenza li se tiswa l-futur. Indunajt li rrid inkun iktar b'saħħti, jiġifieri jekk tibda bil-fors kull plejer kbir beda jilgħab ma' tim tat-tieni diviżjoni kważi ħafna mill-plejers u tajjeb ħafna biex nibda ma' Taxbix fejn kolli ċans biex nilgħab. Jgħinni ħafna u ħalli m'għandix post ma' l-ewwel tim ta' Sliema, ma Taxbix biżżejjed għalissa, għadni 17 sena tajjeb ħafna lili. Quest'età dire se è un giocatore unico è un po' prematuro, diciamo che ha delle caratteristiche di un certo tipo, insomma è il classico giocatore che in una rosa di 13 giocatori ci deve essere perché ha, ripeto, delle doti di combattività che molti altri non hanno. Deve maturare da un punto di vista della disciplina tattica. Fatt interessanti u li Mark Karani
Ma labx biss il-water polo iżda fil-passat kien jilab sport ieħor. Iżda Karani x'kien jilab u għaliex spiċċa jiffoka fuq il-water polo. Waqaft futbol 4 snin ilu kelli 13 sena konna sejrin tajjeb ma' Sliema Wanderers u imma mbagħad għamil season tajjeb hawnhekk fis-sajf under 13s ukoll. U coach Izzo kellimni għalli ra xi ħaġa fija u mbagħad iddeċidejt li nkompli water polo ikolli ċans aħjar anke nintażel iktar man-nazzjonal milli fil-futbol. Żgħażagħ li b'mod speċjali bejn il-15 u 18 sena jkunu qed jipprattikaw sport u jkunu qed jippruvaw jiċċellaw fl-istudju ikollhom diffikultà biex isibu l-bilanċ neċessarju. Mark Karani jitkellem fuq dan il-fatt u jesprimi l-opinjoni tiegħu dwar l-aħjar soluzzjoni għalih. Ikolli nagħmel ħafna sforzi jiena biex nistudja u nagħmel kollox imma fl-aħħar trejn nipprova ma tlef qatt, studja nipprova nġib kollox jiena, kollox f'suppost fil-ħin, imma jirnexxieli fl-aħħar mill-aħħar dejjem jirnexxieli kif is-disciplin. Giuseppe Dato ilu l-coach ta' Mark Karani għal dawn l-aħħar sentejn, kemm ma' żgħażagħ ta' Sliema kif ukoll ma' taxbix u għalhekk ħadem ma' diversi żgħażagħ f'dawn l-aħħar xhur. Il-coach żagħżugħ Taljan jagħti parir lil żgħażagħ bħal Mark li t-talent waħdu mhux kollox. Credo pure che lavorando potrà ottenere dei risultati importanti, ma la differenza lo farà il lavoro, ecco, al di là delle qualità tecniche e tattiche. Carlizzo uża lil Mark Karani mal-ewwel seba' fil-Kampjonat Ewropew. Dan ma kienx b'kombinazzjoni u ma' Mena Plus jistqa' ruħut mill-aqwa kwalitajiet ta' dan iż-żagħżugħ. Mark huwa għandu karattru jiena li joġobni ġifieri qatt ma kelli clashes miegħu, forsi xi kultant jinnervja meta ma jagħmilx l-affarijiet kif suppost għaliex qiegħda fid-dem tiegħu li tagħmel l-affarijiet ta' perfezzjoni. Jiena kuntent ħafna bil-prestazzjoni kemm karatteri ġifieri jobdi kemm tattikament u anke fit-training ġifieri qatt ma kelli problemi. Dawk li jafu lil Mark Karani huma konxi mis-sena diffiċli li kellu għal raġunijiet personali. Żgur li l-għajnuna ta' sħabu, dawk fil-klab ta' Sliema kif ukoll dawk kollha viċin tiegħu kienu strumentali biex dan iż-żagħżugħ kompla bil-ħajja tiegħu bl-aħjar mod possibbli u jesprimi l-ħsibiet tiegħu dwar l-għajnuna li jsib minn sħabu. Fakruni li għandi dejjem lilhom fejja jiena, kuljum jibatuli, kuljum jiċċekkjaw fuqi jekk hux all-right. Dejjem jekk ikun hemm xi ħaġa ħażina provaw nirranġawha. Qatt ma mort qatt ma kelli ġlied ma' ħadd jiena, jiġifieri dejjem sibna l-mod kif nirranġaw kollox. Mhux faċli tkompli tilab il-water polo meta jkollok diffikultajiet. Tifhem ġifieri jiena l-istorja ta' Mark nafa ġifieri għadda minn affarijiet mhux pjaċevoli wkoll, ġifieri ma bis-saħħa baqa' għaddej, ġifieri webbes rasu u ovvjament qed naraħ fejn qiegħed issa. Ħafna jaqtaw qalbhom meta jsibu ma' wiċċhom diffikultajiet mhux mistennija, iżda dan mhux Mark Karani minkejja kollox u jibqa' jistinka biex jitjib fil-water polo u javvanza mill-aspett akademiku fuq l-IT. Jekk jibqa' jkollu l-għajnuna neċessarja minn dawk li jridu l-ġid, Mark Karani jista' jkompli jdawwar id-diffikultajiet li għadda minnhom f'opportunità li jkompli jikber u għaliex le ikun meqjus bħala stilla tal-futur. Would you rescue me? Would you get my back? Would you take my call when I start to crack? Would you rescue me? Would you rescue me? Would you rescue me when I'm by myself? When I need your love, if I need your help, would you rescue me? Would you rescue me? Would you get my back? Would you take my call when I start to crack? Would you rescue me? Would you rescue me?